L-iskandlu tal-ghoti tal-commissions fuq xiri taz-zejt mill-enemalta kien diskuss waqt il-breakfast news ta' it-tlieta filgħodu. Dan il-kaz kien deskritt mill-avukat u opinjonista Austin Sammut bħala wieħed serjissimu. Naturalment, dan huwa każ illi milli rajt jiena jidher li huwa każ fondat fis-sens li hemm dokumenti u hemm ċerta informazzjoni. Naturalment wieħed irid jara u dan huwa każ qed jiġi investigat. Imma ftit naħseb rajna każijiet li hemm daqshekk biex ngħidlek dokumentazzjoni, biex ngħid evidenza, x'evidenza mbagħad jirriżulta mill-istarriġ. Ġifieri hija xi ħaġa serjissima. Hija xi ħaġa serjissima. L-avukat Sammut qal li għalkemm l-investigazzjoni għadha għaddejja dejjem ikun hemm responsabilità politika x'tinġarr. Ġifieri fil-fatt fuq responsabilità temmen li għandha tinżar responsabilità politika? Issa, il-responsabilità politika dejjem hemm qiegħda. Fl-aħħar sigħat sar l-appell biex il-Pulizija li qed tinvestiga dan il-każ tinterroga wkoll il-ministru Austin Gatt, appell li l-avukat Austin Sammut jaqbel miegħu. Jiena naħseb illi kull persuna li b'xi mod jew ieħor hija konnessa politikament, amministrattivament b'xi mod jew ieħor ma' dan il-każ kemm fil-każ proprju ġifieri il-commissions jew mhux commissions eċċetera u kemm b'mod li jista' jagħti informazzjoni m'hemm ħadd il fuq mill-liġi u għandu jiġi interrogat. Sa dan it-tant fl-editorjal tiegħu llum il-ġurnal The Times jagħmel sensiela ta' mistoqsijiet dwar il-proġett tal-pipeline bejn Għalija u Malta li l-kumpanija Taljana Eni ridet tagħmel bla ħlas u wkoll dwar l-iskandlu tal-ghoti tal-commissions dwar ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. The Times tistaqsi għaliex proġett daqshekk importanti bħal proposta tal-pipeline mill-Eni ma kienx diskuss mill-Parlament qabel ma l-Gvern iddeċida waħdu li dan mhux proġett tajjeb għal pajjiżna. The Times tistaqsi wkoll għaliex dal-proġett tal-pipeline inżamm mistur mill-poplu Malti u u ħareġ fil-beraħ 10 snin wara f'nofs kampanja elettorali. Mistoqsija oħra li tagħmel hija għaliex l-istudju dwar il-fattibilità tal-istudju dwar dan il-pipeline li sar mill-Enemalta baqa' ma kienx ippubblikat qatt. The Times tisħaq li hemm bżonn li jingħataw tweġibiet għal dawn il-mistoqsijiet u fl-istess ħin il-każ tal-ghoti tal-commissions irid ikun solvut b'mod trasparenti. Il-poplu Malti u għandu dritt li jkun jaf il-verità kollha dwar dawn iż-żewġ kwistjonijiet.